Semmejtilna rigward it-t-shirts u caps li qegħdin Eħe. tagħmlu, ħajkun hemm forsi xi supporters tal-familja ġejjin jissupportawk matul il-ġirja? Iva, minnaħa ta' kollegi tax-xogħol tiegħi jiena naħdem l-ajruport l-MIA, kelli support kbir mill-kumpanija anke bħala sponsorship, kollegi tax-xogħol li aħna fix-xogħol aħna għandna l-MIA Athletics team, ġifieri li wkoll niġru xi runs flimkien u avolja qatt m'għamlu l-50 kilometers qalu li ħajġru parti mill-ġirja miegħi. Oħrajn qalu li ħajprovu jagħmluha kollha. Hemm xi nies familjari min-naħa anke tal-familja ta' Ena min-naħa tal-papa tagħha ħajjgħinu fl-areas fejn ħajkonna forsi xi distribution ta' xi refreshments. Il-t-shirts u l-caps nisperaw li jkunu lesti l-ġimgħa d-dieħla, ħalli forsi anke nagħmluhom għall-bejgħ għal-donation żgħira għal min irid jieħu t-shirt jew cap bil-quotes għax Ena daħlet xi quotes f'daw it-t-shirt li jogħġbuha ħafna li huma fuq happiness. Għax hi vera persuna pożittiva, ġifieri għamlet dawn it-t-shirts biħsieb ukoll li tagħti kuraġġ u tagħti sens ta' positivity. Hemm forsi xi kwotazzjoni jekk tiddeskriviha? Ifhem, hija għandha two quotes, waħda hija ta' meħuda minn kantanta msejħa Nightbird li unfortunately għaddiet mill-marda tal-kanser u mietet frar tas-sena l-oħra, hija fuq how you can find happiness if you only put on the light, ġifieri anke fid-dlam tista' ssib il-happiness. U l-oħra hija minn quote ta' Harry Potter għax Ena tħobb ħafna l-Harry Potter, rat il-kotba kollha u hija quote waħda mill-quotes favorita tagħha.